F'ittra lill-ġurnal The Times, Dr. Vella jgħid li segwa b'interess ir-rapport ippubblikat mill-Kummissjoni tas-Servizzi Pubbliċi dwar l-irregolaritajiet fil-ħatriet ta' konsulenti mediċi fl-Sptar Mater Dei. Dr. Vella jgħid li l-impressjoni li ngħatat hija li bord tal-għażla korrott għamel ġudizzji influwenzati minn opinjonijiet politiċi jew inkella minn ħbiberiji personali. Dr. Vella jispjega li hu fil-bidu kien intgħażel għal wieħed mill-postijiet battala ta' konsulenti, iżda diversi xhur wara kien informat bil-posta li r-riżultat kien annullat. U dan minkejja li Dr. Vella għandu esperjenza vasta ta' speċjalizzazzjoni, fosthom 3 snin bħala Senior House Officer f'pajjiżna, 8 snin l-Iskozja b'6 minnhom bħala speċjalista u 3 minnhom bi speċjalizzazzjoni f'partijiet tal-imsaren. Sena oħra l-Awstralja fejn hemmhekk ukoll kien speċjalista tal-imsaren u ħadem sena oħra fir-Renju Unit. Apparti minn hekk Dr. Vella kiseb midalja mill-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi fl-Ingilterra tal-li ġab l-ogħla marka meta għamel taħriġ fil-qasam tiegħu. Dr. Vella anke pubblika diversi studji li bidlu il-prattika fil-mediċina. Iżda minkejja dan huwa xorta ma ntażilx għal pożizzjoni ta' konsulent u minfloku intażlu nies li lanqas kellhom il-kwalifiċi meħtieġa. It-tabib jirrimarka li skont il-ftehim li jeżisti bejn l-Assoċjazzjoni Medika Maltija u l-Gvern huwa kien ikun jikkwalifika aktar għal post ta' konsulent kieku ma marx jistudja barra l-pajjiż. Dr. Vella jgħid li dan il-ftehim jagħti aktar vantaġġ lil min ikun ilu sentejn fuq ir-reġistru tal-ispecjalisti f'Malta milli lil min ikun ilu jieħu taħriġ speċjalizzat għal snin sħaħ. Il-karigi ta' konsulenti mediċi li dwarhom kiteb Dr. Vella f'The Times fl-aħħar ġimgħat kienu f'nofs kontroversja sieħa meta l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku sabet li kienu ntażlu nies li ma kinux ikkwalifikati, fosthom ir-raġel tat-tifla tal-Ministru Dolores Cristina. Fl-aħħar sigħat id-dekan tal-Fakultà tal-Mediċina l-Professur Vella għalli sejħiet għall-applikazzjonijiet għal dawn il-karigi setgħu ġew emendati minn wieħed mill-kandidati qabel ma dawn ħarġu fil-pubbliku. Il-Partit Laburista jitlob lill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar għandu jġorr ir-responsabilità politika f'dan il-każ